Mur ixtrili. Il-mama kienet fil-kċina bil-fardal u bil-karkur. Imma kienitx għada għamlet ċara, il-kuker kien ilu jixel u l-forn tiegħu kien qed jagħmel ħafna sħana. Ma setax tmur tixtriqi għax jekk toħroġ tieħu rieħ. Qalet lil Michael, mur ixtrili l-ħobs minant tal-forn, żewġ bziezen mit-twal. Farfret idea mal-fardal, ġabet karta u qiegħdet is-sens fiha. Tagħtu l-flus eżatt biex ma jitfixkilx. Kien hemm kju ta' nies jixtru. Meta n-nies raw żgħir, bdew itawlu jdejhom minn fuq rasu, iħallsu u jieħdu l-ħobs qablu. Michael ma kellux għaġla għax is-sħana tal-forn u r-riħa tal-ħobs u tal-kejkijiet kienet toġbu ħafna. Fl-aħħar qalulu, żgħir, xi trid? U Michael xtara. F'idejh kellu żewġ bziezen ħerġin il-barra mill-borża daqskemm kienu twal. Huwa żammhom miegħu sew biex ma jaqgħux. It-tqiegħ tal-qiegħ beda jiġi fuq idejh u fuq il-flokk tiegħu, imma wassalhom sħaħ għalkemm fit-triq beda inaqqar ftit mill-qoxra. It-tagħlima tal-istorja. Tfal, il-ħobs ifakkarna f'Ġesu li darba lin-nies tom jieklu mill-ħobs li tifel kellu fil-qoffa. Darba oħra kellu l-ħobs fuq il-mejda, birku u qal lill-ħbieb tiegħu l-apostli biex jibqgħu jieklu minnu għax dak tajulhom bħala rigal daqskemm kien iħobbhom. Meta immur il-Knisja jiena nitqarben bħalma għamilt dakinhar tal-ewwel tqarbina tiegħi. Naf li Ġesu jieħu gost meta jiġi ġo fija, jagħmilni tifel jew tifla aħjar. Kull nhar ta' Ħadd u meta nista' immur għall-quddies u fiha nitqarben. Nieħu gost meta l-mama u l-papa jiġu miegħi u nitlob Ġesu, ħallini niġi ħdejk biex tagħtini mill-ħobs tiegħek. M'hemmx għalfejn inġib flus miegħi għax int tant tħobbna li tagħtihulna b'xejn. Mur ixtrili.